Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għadda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' żewġ apostli li ftit huma magħrufa, San Xmur u Ġuda Taddew. Ftit nafu fuqhom. Xmur huwa dak li kienu jsejħulu imħeġġeġ u nafu li twieled f'Kana. Mentri Ġuda u bin Ġakomu u kien dak li fl-aħħar ċena qal lil Ġesu: għaliex tirrivela lilek biss lilna jew in-nies kollha? U Ġesu qallu: dawk li jisimgħu l-kelma tiegħi u jgħixuha huma ħbieb tiegħi. Biex tiċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri għadu lur ta' dawn iż-żewġ apostli nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int id-daw l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħnina u l-imħabba tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja lil Alla fil-għoli ta' smawiet. Paċi fl-arsi l-bedmin tal-idadaj. Infaħru, inberkuk, nadurawk. Irrodurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarif tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-ħadd tal-tan. Int li jgħid full-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għolu l-Kristu ma l-Ispiritu Santu fi glorja tal-Missier. Il-Udissa din namluwa b'ringrazzjament ta' grazzja maqluwa permezz ta' Madonna ta' Pino. Nitolbu: u Alla, int wassalt biex narfu permezz tal-apostli qaddisa tiegħek. Għamel li għat-talb ta' San Xmur u San Ġuda il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi iktar joktor l-att ta' dawk li jemmnu fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija wkoll fuq is-sisin tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'temp it-tarif, mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jistemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Alleluja. Lilek, o Alla, infaħru. Lilek b'mulej nistqarru. Lilek tfaħħar mulej, il-ġemma glorjuża tal-Apostli. In mulej ma'kom.
Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba fost l-oħrajn ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sabeħ sejjaħ lejh it-disċipli tiegħu u minnu għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmuh Petru, ħuh f'Indri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartolmew, Mattew, Tomas, Ġakbu tal-Few, Xmun l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġakob u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' disċipoli, folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajt ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimuh u jfejjhom mill-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mnitsa kien ifeq u l-kotra kienet tfittex li tisimu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Kifir lilek Kristu. Kristu li ġie fostna biex ixandrinna s-salvazzjoni li Alla kien wiegħed lill-Adam u l-Leva u Ġesu għamel l-opra tas-salvazzjoni billi jgħix bħalna, għallem ħafna, għamel il-ġid l-kotra u mbagħad ħalla lid-disċipli, anzi ħalla lill-apostli biex ikomplu din il-missjoni. Interessanti illi Ġesu qabel ma għażel il-dawn it-12 fost id-disċipli tiegħu għadda lejl jitlob lill-Alla. Se kellu bżonn jitlob Ġesu, iva, għax Ġesu bħala bniedem dejjem kien qiegħed ifittex li jagħmel ir-rieda tal-Missier. U l-Missier ried li l-opra ta' Ġesu tkompli sa tmiem id-dinja, sal-aħħar tal-istorja. U għalhekk Ġesu intuwixxa li għandu bżonn jagħżel 12 u semmihom apostli biex imorru u jkomplu xandru l-aħbar it-tajba. L-apostlu huwa dak li xandar il-bxara t-tajba. U kif għedna fis-Salm li mal-art kollha jasal leħinhom. Għaliex leħen il-Knisja permezz tal-isqijiet li huma s-suċċessuri tal-apostli qiegħed jixxandar il-Vanġelu fil-ġnus kollha. U din hija l-missjoni tal-Knisja li xxandar l-aħbar it-tajba u tfejja il-Mart. Issa il-Mart mhux dak fiżiku l-iktar għax anke l-miraklu li kien jagħmel ma kienx jagħmel biss bl-iskop tal-fejqan fiżiku, imma dejjem b'xi fejqan iktar qawwi, iktar kbir fis-sens spiritwali. Ġesu bat li dawn it-12 biex ifejqu dawk li huma maħkuma mill-ispirtu imniġġes. U hawnhekk hija l-qawwa tal-Knisja, hawnhekk hija l-qawwa li Ġesu jopera permezz tal-Knisja li jfejjaq lil dawk in-nies li huma maħkuma minn tant tentazzjonijiet, minn tant xewqat li ibeduh minn Alla. U l-Knisja permezz tas-sagramenti, speċjalment taqrar, għandha il-qawwa, is-seta li tilliberana mill kull ħażen. Din hija l-missjoni tal-Knisja u jalla anki aħna mhux biss nipprofittaw minn dawn il-mezzi li Kristu ħallina fil-Knisja li huma s-sagramenti, imma hemm ħaġa oħra importanti. Kif Ġesu għażel it-12 l-apostli biex jibgħathom fid-dinja, aħna l-insara nistgħu
nsejħu lilna nfusna li aħna wkoll imsejħa biex nagħmlu parti mill-Knisja li hija dik il-komunità, dak il-poplu li ġie salvat minn Kristu u għadu jkompli il-missjoni tiegħu tas-salvazzjoni fejn ixandar dawk il-valuri il-prinċipali tal-ħajja, speċjalment tal-paċi fil-qalb tal-bnedmin, għaliex il-ħakma tal-Spiritu ħażin itellifna il-paċi fil-qalb. U Kristu iridna li nkunu fil-paċi f'qalbna biex ngħixu mawqudin meħju. Inħallu eżjes l-Ispiritu Talla jmexxina biex bħala Knisja minn ġenb nirċievu l-aħbar it-tajba u mill ġenb ieħor aħna wkoll nkunu apostli, nkunu missjonarji, nkunu xhieda ta' din l-opra sabiħa li Ġesu ħallilna. Mibnija il-koll fuq is-sisien tal-Apostli fejn Kristu huwa l-ġebla tax-xewka, irresqu quddiem Alla l-Missier it-talb tagħna. U ngħidu fġeħ l-Apostli tiegħek isma'na mulej. Fġeħ l-Apostli tiegħek isma'na mulej. Sabiex il-binja tal-Knisja tkun tassew post fejn jammar Alla u d-dar tat-talb nitolbu. Fġeħ l-Apostli tiegħek isma'na mulej. Sabiex il-bnedmin kollha jarfuk bħala ħalleq u feddej tagħhom nitolbu. Sabiex dawk li ħossuhom imwarba minn kulħadd isibu l-faraġ fil-għajnuna tiegħek li qatt ma tonqos nitolbu. Sabiex aħna li din niċċelebraw din l-Ewkaristija naħdmu għat-tixrid tas-saltna tiegħek fid-dinja u fid-dinja ta' madwarna nitolbu. Nitolbu l-mulej jagħtina id-don tax-xita li jartna tant hija għaċċana għal dan id-don u fl-istess ħin nitolbu biex ma naqtawx qalbna mill-providenza ta' Alla nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan għal-komunità li jissegwina. Għamel il-ħossu għajnuna tat-talb li huma iresqu għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitej tajdna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jtralina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għaddejja. Bil-misteru ta' dan il-magnibni jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħ magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitej tajdna dan l-imbit qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jtralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalbu lejn minn dik is-sakrifiċċju tifru glot ta' Jessu ħadd tagħna ta' Isa ma Mulej aħna u roddu ġieħ lill-Apostli San Xmul u San Ġuda għal glorja bla tmiem li tajthom nitolbu li tilqa' it-talb tagħna
u tħejjina biex tiċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew misteri qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħallix waħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħallisha permezz tal-Apostli li jkomplu jireġġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit. Smawet u l-artu li għam glorja tiegħek. U sanna fil-ori ta' s-suna. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mattijiet. Nxandu bil-fed għaw u nistennew f'sama tiġu bil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodurek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn qudiemek biex naħduk. U miċ-ċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-ħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi b'qazzhom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nfebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla misteri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li inti b'ismawek, jitqaddes ismek, tiġi sarnata, ikun li trid kif is-sema jidefrak, ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġri iżda rizna d-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dum u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-aposti tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħi,
la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Kristja tiegħek. Għati jaslemu l-għaqda li jint trid fija, jint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nuriet ta' dinja ħannalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nuriet ta' dinja ħannalina. ħaruf Alla li tneħħi d-nuriet ta' dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nuriet ta' dinja. ħejni naħna l-mistidna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Arminna mulej bis-sagramenti tijek, fiċċokon ta' nitolbuk bl-Spiritu Santu biex iżomna dejjem fil-mħabba tijek, bil-għajnuna tal-misteri li ċelebrajna, ġeħ il-martirju tal-Aposti San Xmunu San Ġuda bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba flimkien. Jedi li segmuna bil-mezzi soċjali
biex flimkien il-vuċi tagħna ssir vuċi waħda lill-Madonna ta' Pinu biex tħarisna u tħares lill-Knisja permezz tax-xhieda li tajba li aħna nagħtu. U poġġu wkoll l-intenzjonijiet personali tagħna. Nitolbu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tabalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tal-amr. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna